Il-budget 2011 jiżid il-pista l-kontijiet ta' dawl-ulma bi 11 miljun euro. Il-gvern iddeċjeda s-sena l-ġejja ma jerġax jagħti il-benefiċċju tal-enerġija minkejja l-kontijiet ser jibqgħu fl-istess livell għoli ta' din is-sena. Konsegwentament, se jkun il-poplu li jagħmel tajjeb għal din l-ispiża. Is-sena li għaddiet il-familji nagħtaw 11 miljun euro bejniethom biex jgħinhom xi ftit fil-kontijiet. Dawn żgur ma kinux biżejjed, iżda din is-sena lanqas dawn muħajati lill-familji. Bekk, il-lejla, Lorenz Gonzi fil-verità żied il-pista l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma għal darb'oħra bi 11 miljun euro. Għal Gonzi din kienet deċiżjoni għalija meħuda skont il-prijoritajiet tal-gvern. L-għażliet li rridu nagħmlu. L-għażliet f'pajjiżna rridu jsiru baqal u nifhmu fejn huma l-prijorità. Il-familji jgħidu mod ieħor. X'taħseb? Taħseb li hija fair meta kont baqa' l-istess hekk m'għoliex? Le, ma naħsebx li huwa fair. Żgur li mhux fair, mela aħna darba ngħixu, aħna sena biss ngħixu, aħna qegħdin hawn il-ħin kollu kuljum. Kull minuta u kull sija li tgħaddi qegħdin hawn, aħna jrid jgħinha u jrid. Ma naħsibx xu li hu fair. Jien taf x'ngħid l-akli sajtik trid jħodulek minn xi jimkien ieħor. Is the same thing. Demba biss ma se nagħmlu xejn. Ma taħsibx li huwa fair. Hemm xejn. Iżda mis sejjuna kull darbu. Iżjed aħjar ma ta' xejn. Minn żmien ma jura mistu ma ta' xejn. Għalfejn ma mistu ma ta' xejn. Jura ma ta' xejn. Illum l-għol li għol għal-gaz biss. Ta' xar. Ija iżjed minn l-iżjed għal ħana fl-opinjoni tiegħi. Wara l-budget imħabbar il-bieraħ ebda familja mija ser tirċiev il-benefiċċju għażieda fil-kontijiet meqjusa bħala l-akbar miżura ta' awsterità fl-aħħar 25 sena.